Mela, kif nafu fid-dinja tal-lum kollox sar digital u l-iktar ħaġa li nagħmlu li għandna din il-habit kif ngħidu kera li nħallu ritratti kollha fuq il-kamera ma nagħmlux backup tagħhom u lanqas tipprintjahom. Ġieli nużaw l-iskuża għax ritt noqgħod naqla l-SD card, li tnoqgħod naqgħu inkella naqbad wire nikkonnektja mal-computer u nsibu ħasil. Allura għanna soluzzjoni. Canon ħarġu b'soluzzjoni li grazzi għal teknoloġija sempliċi ħafna li diġà teżisti flimkien ħadd tagħmel ħajjitna iktar faċli. Hux kett edha apposta biex ittina s-support. Ma ħana naraw ftit din is-soluzzjoni ġdida, il-Canon Connect CS100. Din hija device li tqabbadha mat-television tiegħek grazzi għal HDMI. Ġo fija għandha 1 terabyte hard drive space li tista' tieħu sa 150,000 itrat jew madwar 70 siegħa ta' video footage. Kull ma tagħmel inti, tixal il-kamera, tmissa magħha u grazzi għal NFC technology tipperja ruha automatikament minn bżonn tidħol menus xej u tara ritratti kollha li għandek fil-kamera u tissinkihom fuq il-hard drive li għandha ġo fija. Mbagħad grazzi għal remote control li jiġi miegħu tista' toqgħod komdu fuq is-sifarnu tara l-videos u ritratti tiegħek kollha mingħajr bżonn li toqgħod toħroġ l-SD card mill-kamera jew inkella tqabbad wire kollox wirelessly. Darba inti għandek ir-ritratti storjati fuq il 1 terabyte hard drive ġod device tista' tħassarhom minn fuq il-kamera. Jekk inti m'għandekx kamera li tissapporti NFC u Wi-Fi għandek l-option inti kemm taqla l-card minn ġol kamera u daħla direttament ġol device. I tista' tieħu jew CF card jew inkella SD card u hekk taħdem l-istess sistema tagħmilek backup ta' kollox u tara l-tratti ġodda li huma. Ovvjament din hija tajba x'ek inti diġà għandek kamera li m'għandekx NFC jew inkella Wi-Fi dan device jista' jħaddem għalik ukoll. Huwa sempliċi huwa device li jmur perfettament mal-ħanajru ek id-dizin ta' dar fej kollok il-soundbar u television u bih inti għandek constant backup u koll peress li hu bil-Wi-Fi jista' jaqbad mal-Wi-Fi ta' dar tiegħek għandek il-faċilità li tixxerja tratti direttament minn fuq għal fuq xi social media jew inkella għal fuq xi Google Drive u koll jekk għandek Canon wireless printer ġoddar tista' tagħżel ritratti permezz tar-remote u tipprintjhom u direttament minn ġo fih ħajmur għal ġol printer. Ovvjament din hija soluzzjoni fejn kien inqabdu teknoloġija li diġà teżisti li hija l-NFC kif ukoll il-Wi-Fi u kreaw device li biha ħadd tagħmel ħajjitna iktar sempliċi u żgur man għandna inqas ċans li tilfu dawk ir-ritratti importanti li jiena ġratli u vera lajta għax insejt nagħmel backup.